Stħarriġ tal-istatistiku Dr. Vincent Marmara pubblikat fuq il-Gazzetta Torċa wera żieda fil-fiduċja fil-Prim Ministru Robert Abela u tnaqqis fil-fiduċja fil-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. Dan l-istħarriġ b'kampjun ta' 750 persuna u li sar bejn l-10 u 15 ta' Settembru wera li l-mexxej Laburista wafdat minn 52.2% fil-waqt li l-kap nazzjonalista wafdat minn 30.7%. Bekk id-differenza fil-fiduċja bejn iż-żewġ mexxejja hija ta' 21.5%. Fuq l-aħħar stħarriġ ta' Marmara li sar f'Lulju, il-Prim Ministru żied 1.2% fil-waqt il-kap tal-Oppożizzjoni naqqas kważi 2%. Anke l-Partit Laburista żied il-fiduċja fuq l-aħħar stħarriġ fit-Torċa. F'dan l-aħħar stħarriġ dawk mistoqsija lil min jivvotaw jekk issir elezzjoni ġenerali għada, 56.2% għażlu lil Partit Laburista u 42.1% għażlu lil Partit Nazzjonalista. L-alleanza bejn l-Alternattiva Demokratika u l-Partit Demokratiku u partiti oħra kisbu 1.7%. Skont l-istħarriġ differenza bejn iż-żewġ partiti ewlenin hija ta' iktar minn 14% li tfisser maġġoranza ta' madwar 44,000 vot. Fuq riżultat tal-aħħar elezzjoni ġenerali, il-Partit Laburista żied 1.2% fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista naqqas 1.6%. Anke l-partit iż-żarra u żieda ta' kważi nofs perċentwal fuq riżultat elettorali tal-2017. Fl-istħarriġ ta' Marmara joħroġ ukoll li viċin id-90% tal-votanti Laburisti fl-aħħar elezzjoni ġenerali jafdaw lil Robert Abela fil-waqt li huma 3/4 tal-votanti nazzjonalisti fl-2017 li jafdaw lil Bernard Grech.